Fil-jiem li ġejjin, il-Gvern se jkun qed iressaq mozzjoni fil-Parlament li bih 4 proprjetajiet li l-Università ta' Malta tamministra jgħaddu formalment għandha. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-Università l-antika fil-Belt Valletta, waħda mill-erba proprjetajiet. Il-binjiet l-oħrajn huma il-Junior College fl-Imsida, il-kampus fix-Xewkija u l-kampus f'Marsaxlok. Ir-rettur tal-Università, il-professur Alfred Vella, irrimarka li b'dan il-pass se jiġi konkluż ftehim li kien iffirmat madwar sena ilu, fejn l-Università se takkwista assi li se tkun tista' tagħmel użu minnhom skont l-esiġenzi tagħha. Ipoġġina fuq sisin aktar sodi jagħmel possibbli affarijiet fil-futur illi jippermetti lill-Università tagħmel iktar favur ir-riċerka pereżempju, però anki favur is-servizzi lejn l-istudenti u lejn is-soċjetà, għax l-Università qiegħda wkoll ġo s-soċjetà permezz ta' dina il-proprjetà. Is-Segretarju Parlamentari għall-Artijiet, Chris Aġus, spjega li dawn l-artijiet li sal-lum kienu jaqgħu taħt l-awtorità tal-artijiet għandhom daqs ta' 60,000 metru kwadru bejniethom u se jgħaddu għand l-Università b'ċens perpetwu. Ir-rimarka li dan se jagħti ċans lill-Università tkompli tagħti servizz utli lis-soċjetà Maltija bħalma għamlet fl-aħħar 250 sena. Min-naħa tiegħu il-Ministru Ian Borch sostna li b'dan il-pass il-Gvern irid università li tkun verament ħielsa fil-ħsieb u kif tiffunzjona. Semma li dan it-trasferiment huwa eżempju ta' kif l-awtorità tal-artijiet qed tirriforma ruħha u toħroġ skemi biex il-Gvern jamministra l-art tal-poplu bl-aħjar mod possibbli. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici qal li l-Gvern huwa kommess li jagħti l-awtonomija lill-Università bil-fatti. Ħajgawdu l-istudenti, ħajgawdu uliedna u uliedna illi fil-futur jafu illi l-Università se jkollha assets importanti ħafna fuq il-kodba tagħha li ħatużhom għal anijiet edukattivi dak huwa l-għan prinċipali tal-Università illi bis-saħħa ta' dawn l-assets u bis-saħħa ta' din il-faċilità li jkollhom dawn l-artijiet fuq il-kodba tagħhom, żgur illi l-opportunitajiet ħajinfetħu iktar għall-Università. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Clifton Grima semma li dan il-ftehim se jpoġġi l-Università fuq l-istess pjattaforma ta' istituzzjonijiet barranin u se ssaħħaħ l-esperjenza għall-istudenti.